Id-diskors fuq riżenja ta' Bernard Grech minn kap nazzjonalista kien hemm dejjem. Dan ġie konfermat mill-Viċi Kap Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone waqt intervista mal Fin Malta ftit jiem wara ir-riżenja ta' Bernard Grech. Id-diskors kien hemm dejjem. U l-ewwel wieħed hu stess ġieli diskutejnija. F'din l-intervista Perici Kalaxxone qal li kien hemm nies fil-Partit Nazzjonalista li riedu li Bernard Grech jirreżenja wara l-elezzjoni ġenerali tal-2022 dan wara li Grech wassal il-Partit Nazzjonalista għall-ar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana. Mela hawn min jgħid kellu jirriżenja wara l-elezzjoni. Ta' min jgħid ukoll li wara dik l-elezzjoni Bernard Grech tellaq waħdu f'elezzjoni għal kap bi 28% tal-kunsilliera ivvutaw kontra biex Grech jibqa' kap nazzjonalista. Matul din l-intervista ħareġ ukoll kif il-Viċi Kap Nazzjonalista kellu dubju dwar kemm il-partit jista' jkollu żewġ kapijiet dan brabta ma' negozjati interni fih dan il-Partit Nazzjonalista li ġew svelati b'ċertu dettall fil-gazzetti bl-Ingliż fejn Adrian Delija kienet jissemma bħala membru parlamentari li kien se jitpoġġa bħala kap tal-oppożizzjoni sakemm Roberta Mezzola tiddeċiedi li tiġi Malta. Li ma pjan ġie skartat kif Delija wissal il-kap il-ġdid nazzjonalista jintgħażel mit-tesserati u ftit wara ħarġet id-dikjerazzjoni ta' Mezzola li se tibqa' Brussell. Resqina l-elezzjoni ġenerali. Bil-budget speech, min ħajamlu? Il-risposta tal-budget speech. Il-debates ma' Prim-Ministru, min ħajamlu? Perici Kalaxxone ma kienx ċar dwar jekk u jriċ l-rwol ta' kap nazzjonalista flok Bernard Grech anke meta mistoqsi għal diversi drabi. Ir-rwol tiegħi llum huwa ta' viċi kap tal-partit. Trina l-pożizzjoni jew le? Ir-rwol tiegħi huwa ta' viċi kap tal-partit. Fejn ma tixtejt se toħroġ jew le? Il-fokus tiegħi huwa bħala viċi kap.